48 sija wara li ġarfet binja f'San Ġiljan, 40 persuna oħra ġew evakwati bħala prekawzjoni minn qatt ta' binjiet fiż-żona. Din l-operazzjoni konġunta bejn l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA, u l-Awtorità għas-Saħħa u Sigurtà tax-Xogħol, l-OHSA, rat numru ta' residenti evakwati fosthom minn Lukanda Żgħira, Ħwienet u Bar fi triq San Ġorġ. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv tal-BCA Rodrik Bonnici spjega li parti mill-binja li ġarfet baqgħu joħorġula qatt ta' konsenturi u għalhekk id-deċiżjoni li jkomplu jiġu evakwati in-nies. Saret investigazzjoni mill-proprjetajiet ta' ħdejha. Rajna wkoll li dik qed ikollha hemm ċans li jkun hemm periklu fil-proprjetajiet ta' wara minħabba d-distanza li hemm bil-ħitan ta' wara li bejn wieħed ieħor misu 10 piedi 3 metri. F'dak l-għoli hemm ċans ukoll li ssir ħsara apparti ħsara l-periklu u ġie deċiż mod immedjat bl-għajnuna tal-Pulizija tas-CPD li dawn joħorġu l-barra. Il-Perit Bonnici spjega li l-prijorità ewlenija kienet li jitnaqqas il-periklu minn diversi aspetti. B'hekk wara l-evakwazzjoni l-awtorità ħatret kontrattur privat li beda l-proċess ta' tneħħija ta' periklu. Għalli fil-waqt li m'hemmx tragward definit ta' meta se jitlesta x-xogħol, żied li dan se jsir b'mod spedit u kawt, speċjalment biex il-ħaddiema ma jaffaċċjawx periklu. Fil-fatt membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għamlu numru ta' sensors mal-binja biex jissorveljaw kull xorta ta' ċaqliq. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-Settur tal-Kostruzzjoni, Jonathan Attard, żar is-sit u ma' TVM News spjega li din is-sitwazzjoni talbet azzjoni minnu fih minn diversi awtoritajiet u dipartimenti, speċjalment biex ma jinħoloqx aktar periklu. Nemmen li fl-immedjat m'hemmx aktar evakwazzjoni x'isiru, però fl-aħħar mill-aħħar huma l-persuni tekniċi li jiddeterminaw dan l-aspett u aħna qed nagħtu r-riżorsi kollha neċessarji biex nassiguraw is-sigurtà pubblika fiċ-ċirkostanzi. F'kummenti lil ġurnalisti, il-Ministru Attard spjega li skatta proċess li permezz tiegħu il-BCA b'koordinament ma' entitajiet oħra għaddejja b'investigazzjoni biex tiddetermina x'wassal għal din iċ-ċirkostanza. Spjegaw li dawn l-investigazzjonijiet qed isiru bis-sem ta' esperti maħtura mill-awtoritajiet biex jitjieb il-qafas regolatorju is-servizzi offruti mill-Istat u jissaħħaħ l-infurzar u s-sorveljanza. Irrimarka li mhux biss il-persuni kollha evakwati l-erba' u l-ġimgħa ingħataw akkomodazzjoni alternattiva, iżda l-awtoritajiet qed jagħtuhom ukoll bosta servizzi oħra ta' appoġġ. Qed intuhom ukoll servizzi dawk nofrulhom is-servizzi u min ikun irid is-servizz qed nofrulhom ukoll servizzi addizzjonali. Lil mill-aspett legali u tekniku qed ngħidulhom isma' jekk għandkom ukoll bżonn servizzi professjonali emotivi f'ċirkostanzi ta' dan it-tip qegħdin nofruhom ukoll. Waqt li qed nimxu on a case by case basis biex naraw l-esiġenzi tagħhom jiġu milħuqa wkoll. Il-Ministru temm li s-sigurtà pubblika tibqa' ta' priorità u li dan huwa rifless ukoll fil-ħidma li saret fis-settur tal-kostruzzjoni fl-aħħar sena.